Wieħed mill-akkużati fil-qtil tal-Assana Sisse, Francesco Fenech, der bla emozzjoni meta żvela ma sieħbu li kienu tajru immigrant f'Ħalfar u baqgħu sejrin. U meta kienu flimkienu qabdu joffendu lill-immigranti ieħor b'missieru u dan ir-ritalja u għadbilhom il-ġebel, Lorin Xikluna stqar li ma jistax jifhem għala dan l-immigrant beda jirrabja. X'affarijiet dawn ġie f'pajjiżna u joqgħod jitfal ġebel lil Maltin, stqar Lorin ma sħabu. Dawn huma fost rakkonti xokkanti ta' Jason Green, ħabib ta' żewġ żgħażagħ akkużati bl-omiċidju tal-Assana Sisse u diversi attentati ta' omiċidju ta' immigranti oħra. Green iddikjara quddiem il-qorti li meta qalulu li kienu wettqu hit and run fuq żagħżugħ miċ-Ċad irrakkuntawlu kollox b'mod normali, qisu ma kien ġara xejn. Kompla li Lorin kien jiddikjara li m'għandux grazzja mal-immigranti għax il-pajjiż qed jimtela bihom u kien jibża li se jibdew jikkmandaw huma. Francesco kien jgħid l-istess ħaġa li hawn wisq immigranti u se jinvaduna. Fis-seduta ta' tlieta komplet ukoll ix-xhieda tal-Ispettur Keith Arnaud li stqar li waqt l-interrogazzjoni Fenech qallu li ma jogħbodx lill-immigranti imma huwa kontra li jiġu hawn Malta. Dan waqt li kkonferma li flimkien ma' Lorin ġieli marru Ħalfar biex jaqbdu mal-immigranti skontu mhux b'mibeda imma bħala ċajta. Mal-pulizija tkellem ukoll kuġin ta' Francesco li nnota kif kien wissieħ biex ma jibqax jagħmilha ma' dawk it-tip ta' nies għax Francesco kien ammetta miegħu li kienu jmorru jaqbdu mal-immigranti. Mill-qorti ħareġ li fil-ħin tal-inċident il-mobiles taż-żewġ akkużati kienu mitfija u nxtalu biss wara d-delitt. Qabel intfew, iż-żewġ persuni kienu flimkien fl-istess post. Fost ix-xhieda fis-seduta kien hemm ukoll żewġ uffiċjali tal-Pulizija stazzjonati f'Birzebbuġa kif ukoll uffiċjal mill-iskwadra tal-omiċidi li kienu minn tal-ewwel fil-post tad-delitt. Fit-tmiem is-seduta l-qorti preseduta mill-Maġistrati Jien Farrugia iddikjarat li hemm biżżejjed evidenza prima facie biex iż-żewġ żgħażagħ jitpoġġew taħt ta' akkuża. Is-seduta li jmiss hija nhar l-Erbgħa 3 ta' Ġunju.